Identifikat iż-żagħżugħ Olandiż li għandu recordings ta' Melvin Teuma jiddeskrivi r-rwol ta' Keith Schembri fil-cover-up tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia u aktarx ukoll fil-qtil innifsu. Wara li l-ġurnal Malta Today is-sibt kien żvela l-eżistenza ta' dawn ir-recordings, l-erba' il-Porter Love in Malta żvela l-identità tar-raġel Olandiż bil-website tirreferi għall-isem ta' Julian Hofstra. Fil-waqt li recordings li għamel Melvin Teuma u li jinsabu l-evidenza tal-qorti saru biss referenzi għal Keith Schembri u qatt ma kien implekat b'mod dirett, sorsi qed jgħidu li f'dawn ir-recordings il-ġodda li ttieħdu lejn l-aħħar tal-2018 u l-bidu tal-2019 Keith Schembri allegatament jissemma diversi drabi. Julian Hofstra kien ġie Malta fl-2016 allegatament biex jaħrab minn pajjiżu fejn kien infittex brabta ma' involviment fi frodi. Love in Malta jirrapporta li sakemm kien Malta, Hofstra għamel ħbieb ma' numru ta' xufiera ta' taxi fosthom Melvin Teuma li wassal biex dan tal-aħħar jitkellem miegħu dwar l-assassinju tal-ġurnalista u kif kien qed jibża li Schembri u Jorgen Fenech kienu qed jikkonfoffaw biex joqtluh. Sadattant Hofstra ħarab minn Malta u eventwalment kien arrestat fid-Danimarka bis-saħħa ta' mandat ta' arrest Ewropew maħruġ mill-Olanda, bħalissa qed jiskonta sentenza ta' priġunerija f'Amsterdam. U mifhum li kemm l-avukati tad-difiża ta' Jorgen Fenech kif ukoll il-Pulizija qed jippruvaw jiksbu dawn ir-recordings. Bl-avukati tad-difiża dejjem skont ir-rapporti sansitra jżuru lil Hofstra fil-ħabs fl-Olanda. Il-portal jgħid li t-tim legali ta' Fenech qed jittama li dawn ir-recordings jistgħu iwasslu għal patteġġament għal xi forma ta' maħfra jew sentenza imnaqsa għalkemm hu mifhum li l-istess Jorgen Fenech jissemma f'dawn ir-recordings. Sorsi li tkellmu ma' Love in Malta jgħidu li b'kollox hemm 5 recordings u 2 minnhom jistgħu jkunu kruċjali biex jinkixfu dettalji ġodda dwar il-każ. F'Lulju li għadda Melvin Teuma prova joqtol lilu innifsu. Din il-ġimgħa esperti psikjatriċi mqabbda mill-qorti ippreżentaw l-evalwazzjoni tagħhom dwar l-istat ta' saħħa mentali ta' Teuma li ma' rapporti ma ġewx imxandra fuq ordni tal-qorti. Il-kompilazzjoni fil-każ kontra Jorgen Fenech mistennija tkompli fit-28 ta' Jannar.